Ekspatri Franġiskani qed jaffaċċja 4 snin ħabs talli abbuża sesswalment minn tifla ta' 13-il sena f'data f'idejh tilef kawża dwar ksur ta' drittijiet tal-bniedem li huwa ressaq meta ma tħallix iressaq provi ġodda fl-appell. Ir-raġel li llum huwa miżżewweġ bit-tfal naqas milli jikkonvinċi lill-qorti li ittra mill-allegata vittma tiegħu li kien sab fost il-karti fid-dar ta' ommu kienet prova importanti u lill-qorti li żammitu milli jippreżenta waqt l-appell. Tenna li dan kien qed jikser id-dritt tiegħu għal proċess ġust. L-imħallef Wenzu Mintoff li presida il-primawla tal-Qorti Ċivili fil-ġurisdizzjoni kostituzzjonali tagħha iddeċida li ma kien hemm ebda ġustifikazzjoni għall-argument tiegħu li sofra ksur serju ta' drittijiet tiegħu minħabba li ma kienx permess li jippreżenta l-ittra bħala prova. Uffiċjal ta' kumpanija tal-avjazzjoni militari Russa li talab ażil f'Malta intbagħat il-ħabs wara li jammetta li ppreżenta karta tal-identità falsa fl-ajruport mal-wasla tiegħu. L-ID card kienet turi li hu kien mill-Litwanja. Ir-raġel li mhux qed jissemma b'ordni tal-qorti u miżżewweġ mara Ukrena u huwa mifhum li ħarab mir-Russja u li effettivament temm il-karriera tiegħu għax ma ridx jgħin lill-Gvern Russu fil-qtil ta' familji u l-ħbieb tiegħu Ukreni. Waqt resa l-qorti quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek immedjatament wara li tressaq separatament ċittadin Ingliż, Matthew James Smith, li kien akkużat li jgħin lir-Russu jidħol Malta illegalment. Il-qorti kkundannat lir-raġel Russu 6 xhur ħabs. Il-President tal-Aqta Repubblika Robert Aquilina qal fil-qorti li ittri mimlija teddid ħallit impatt fuq il-ħajja tal-familja tiegħu u li jindikaw li min jibgħathom kien għamel riċerka bir-reqqa fuqu. Aquilina xċed hekk kif komplew il-proċeduri kriminali kontra Joseph Mary Borch ta' 71 sena mill-Belt. Borch huwa akkużat li bat ittri ta' teddid fir-residenzi privati ta' Beppe Fenekadami, Jason Azzoppardi u Ryan Kallus, Robert Aquilina kif ukoll lill-artikolista Kevin Kassar. Robert Aquilina qal li l-ittri kienu waslu lejn l-aħħar tal-2021 wara li r-Repubblika reġgħet bdiet il-protesti tagħha kontra l-korruzzjoni.